Nsemmi lkom merħba mill-ġdid tal-programm News.mt. Illum se nitkellmu dwar il-fatt li kull mewta ġib magħha ċertu sens ta' dieqa. Iżda mbagħad ċertu mwiet li jġibu magħhom ċertu sens ta' xokk, speċjalment meta jiġru minħabba xi inċident. Se nitkellmu b'mod partikolari dwar meta wieħed jifga f'ikel. Sfortunatament inċidenti li nisimgħu dwarhom fl-aħbarijiet. Għalhekk illum se nindirizzaw x'wieħed jista' jagħmel biex forsi jevita dawn it-tip ta' imwiet. Naraw. Kunet tiekol u xaħat fuq il-mejda tiegħek jew fil-viċinanzi jibda jifka jew ittieħad tak tal-qalb. X'tagħmel? Kemm hawn nies li huma kapaċi jagħtu l-ewwel għajnuna kif suppost. Fil-verità din is-sitwazzjoni hija komuni iktar milli wieħed jaħseb u xi drabi il-konsegwenzi jafu jkunu fatali. Ftit tal-ġimgħat ilu mara ta' 57 sena tilfet ħajjitha wara li fgat f'restorant li ma kellu lil-ħadd li jafjati l-ewwel għajnuna. Aħbar li taħżdek. Iżda ma kienieċ l-ewwel waħda tax-xorti tagħha. Fl-2001 ġuvni ta' 20 sena wkoll kellu l-istess xorti u iktar riċenti minn hekk fl-2010 l-istorja rrepetit ruha. Kien propju fil-11 ta' Mejju ta' dik is-sena meta Robert Sultana żagħżugħ ta' 27 sena vaga u tilef ħajtu għax ma natax l-ewwel għajnuna. Ħuh kienet irrakuntanna kif ħabta u sabta tilef wieħed mill-eżes persuni f'ħajtu. Niftakar hija imur għal-barbekju, kellu barbekju maħbib, kien kollox orrajt u f'nofs il-lejl irċevejna telefonata li jinsab l-isbar u ġri qed jagħmlulu CPR. In-nies li kien hemm hemmhekk ħadd sfortunatament ħadd minnhom ma kien jaf first aid, allura ovvjament se kien waslet l-ambulanza l-proċess dam twal u allura il-ġara li ġara sfortunatament kellet la fil-ħija. Jemmen li kieku xi ħadd preżenti kellu ħiel ta' x'rid isir, huh illum kien ikun għadu magħna. Jekk xi ħadd kellu imqar knowledge ta' kif isir first aid fuq xi ħadd li qed jifga waqt li kell, iva kien isalfa. Għax da kwistjoni ta' minuti. Ħadni ħafna kbira għax bħal sajet ta' fil-bnazzi ma tistennix. Soċjament jiena u missieri wkoll dewx minnis fil-professjoni medika u tispiċċa u tistax tagħti l-għajnuna tiegħek meta xogħolna insalvaw in-nies u ħuk demmek stess ma tistax tgħinu. Minn dakinhar flimkien ma' familtu kienet beda kampanja li tħajjar lin-nies jitħarġu fl-ewwel għajnuna sabiex it-traċedja li laqtet lil familthom ma tiġrix lil ħadd ieħor. Wara dan inċident ovvjament mill-ħażin tipprova toħroġ it-tajjeb. U bdejt kampanja biex nipromovi iktar il-first aid biex in-nies iktar ikunu konxi tal-first aid imorru jitalmuh. Minn meta bdejt nipromovi l-kampanja ħanin u nofsilu, ġifieri l-ammont ta' nies li marru jitalmu l-first aid telgħu madwar 4 darbiet iktar minn normali, ġifieri sinjal tajjeb ħafna. L-inċident riċenti li seħ reġa' ħeġġeġ li kienet biex jissokta bil-kampanja tiegħu. Din id-darba permezz tal-Facebook page Petition First Aid Malta Curriculum. Ta' fast like tkun qed tiffirma għal din il-petizzjoni biex hija eventwalment jkun hemm xi riforma biex il-first aid jidħol fil-kurrikulum nazzjonali. Wara snin ta' kampanji l-Awtorità Maltija Turizmu wkoll qed tieħu l-ewwel passi. Ma' News.mt John Magri, manager l-MTA, stqar li ser jibdew isiru korsijiet bażiċi ta' kif tagħti l-ewwel għajnuna. Mhux li daw ikunu first aiders, imma daw li kollhom introductory program, we're talking 4 to 6 hour program fuq first aid. Li ħanamlu anke biex niffaċilitaw il-proċess, ħanorganizzaw aħna through ovvjament a certified entity li jista' jagħmel training u n-nies jistgħu jattendu b'xejn. L-idea huwa li nkopru l-affarijiet li jistgħu jsiru fir-restaurant. One of them is choking jena sab l-iktar ħaġa komuni, ma mhux choking biżem anke xi ħadd li jkollu attak f'qalbu jew joffri toħrajn ġifieri. Sabiex dan l-isforz ma jkunx ta' xejn, l-MTA se tkun qed tirrikjedi wkoll lir-ristoranti li jixtiequ jkunu quality assured ikollhom imqar persuna li attendiet għal dan il-kors. Dawk li huma quality assured iridu jattendu bil-forz, tal-inqas wieħed irid jattendi mir-ristorant. L-idea huwa it is not at this stage a legal requirement, l-idea huwa li we will encourage people li jibdew jagħmlu daw l-affarijiet. I mean, hija xi ħaġa għalina
ideali li f'kull restaurant ikun hemm qualified first aider. F'da l-istadju forsi daqsxejn diffiċli. U ma inqas minn 8% l-ammont ta' Maltin li għandhom xi tip ta' taħriġ bażiku fil-first aid. Forsi għax wieħed jibża midmija jew jaħseb il-ma jinqalax iżda ir-Red Cross joffru numru ta' korsijiet illi jadattaw għal kulħadd. Persuna tista' ssib ruħha f'diversi sitwazzjonijiet fejn tirrikjedi l-ewwel għajnuna, bħal każijiet ta' dmija, ksur jew problemi mediċi bħal attakk ta' qalb jew attakk ta' żma. Il-ċermen tal-Malta Red Cross spjegalna kif uħud jirrikjedu azzjoni immedjata iktar minn oħrajn. Għalkemm ċo kien mhix l-iktar first aid li wieħed li każ ta' emerġenza wieħed jintaqa' magħha, imma jekk wieħed ma jiġixxix immedjatament dik il-persuna tista' titlifha. Għaliex mista toqgħod tistenna 10 minuti kwart tal-ambulanza u l-persuna ma jistax joħu nifs. Edward Gruppetta jsostni li f'każ li persuna qed tifga anki ftit għarfien bażiku f'dan il-mument jista' jgħin. Iżda wieħed għandu joqgħod attent li juża t-teknika adattata skont is-sitwazzjoni. Tarbija li tkun qiegħda tifga, aħna rridu naraw li di tkun vera qed tifga, naraw jekk xi ħaġa fil-ħalq, m'għandniex indaħlu subajna ġewwa l-ħalq għax nista' nibbuttaw dak l-oġġett iktar lura. Mela naqbduha, indawruha, nżommuha fuq idejna, nżommu rasa sort u idejna sorna fuq saqajna wkoll u nibdew nagħmlu ħadd miżdaqqiet fuq il-wara tad-dar tat-tarbija. Jekk l-oġġett ma ħarġx, ħandawru t-tarbija wiċċa l-fuq u ħanafsu tid-darba fuq is-sider tat-tarbija. Ħanafsu ħames darbiet fin-nofs tas-sider tat-tarbija biex l-oġġett joħorġuh il-barra. Għal-tfal iktar minn sena din it-teknika tinbidel. Niċċekkjaw jekk nistgħux narawha ma ndaħlux subajna ġolħal u ħanagħtu ħames daqqiet fuq id-dar. Dejjem inżommu l-on u s-sider tat-tarbija biex it-tarbija ma tilibx il-qudiem. Jekk di ma jnexxiex ma ħarġx l-oġġett, ħanafsu fuq iż-żaq tat-tifel. Nafsu fuq iż-żaq idejna fuq wara jiddependi daqs tat-tifel kemmu u ħanafsu il-ġewwa u l-fuq. U l-ġewwa u l-fuq. L-istess ħames darbiet sakemm l-oġġett joħroġ. Jekk ma ħarġx l-oġġett, ħanejġgħu induru u ndawru u nafsu fuq id-dar tal-tarbija. Fil-waqt li għall-adulti, wieħed għandu jagħmel kif ġej. Mela f'dan każ jiena ħanpoġġi daqsxejn inklinaħ il quddiem nserraħ idejh mas-sidru u ħanagħti ħames daqqiet fuq in-naħa ta' wara tad-dar. Jekk din ma tinnexxix, ħammur għat-tieni każ fejn impoġġi idejja taħt żaqqu, impoġġijiet l-oħra quddiem u ħanafas il-ġewwa u l-fuq. Il-ġewwa u l-fuq sakemm l-oġġett joħroġ. Dan huwa biss aspett żgħar tat-taħriġ tal-ewwel għajnuna. Jekk inti għadek ma tgħallimx kif tagħti l-ewwel għajnuna, huwa importanti li tavviċina, tavviċinana, aħna għandna t-taħriġ, taħriġ huwa interessanti, mhux biss teorija, nemmnu li kulħadd huwa kapaċi kemm tfal, adulti, anzjani, kulħadd huwa kapaċi jagħti dik l-ewwel għajnuna. Lu joqos huwa daqsxejn sforz mill-individwu ħalli ma jiddispjaċixx wara. L-istess huwa l-appell ta' Kenneth Sultana li huwa xhieda ħajja ta' kemm dan l-ewwel għajnuna taf tkun importanti. Lil-ħuħ ma jista' jġibulu raqat, iżda għalmenu jisostni l-appell bilan li jkunu evitati traċedji simili. Jekk ma titgħallim first aid u tinqala' emerġenza, tista' tinqala' emerġenza lilek, ibnek, missierek omok u tispiċċa inti sħabek u tispiċċa f'post li tista' qed tara persuna li għandu bżonnok, ma tista' tagħmel xejn inti għax ma tafx m'għandekx dik il-knowledge u sfortunatament qed titlef ħajja ta' persuna tant għażiża għalik. Fi New York, l-Istati Uniti, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħasem fid-69 Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Dan huwa t-tieni suġġett li se nidħlu f'aktar dettal dwaru waqt news.mt il-lejla. Fit-tmiem il-ġimgħa intemmet is-sebgħin Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, f'sessjoni li rat li l-President Amerikanu Dak Russu jagħmlu dikjarazzjonijiet differenti dwar is-Sirja, il-mexxejja minn madwar id-dinja reġgħu qajmu diversi temi.
Iżda fuq kollox din id-darba spikkat l-immigrazzjoni u r-realtà tar-refuġjati madwar id-dinja li qegħdin ifittxu ħajja aħjar. Meta kienet jagħlaq l-assemblea, il-President tagħha Moggins Liketoft iddikjara li l-immigrazzjoni hija problema globali u teħtieġ soluzzjoni globali. Dikjarazzjoni li tfakkar f'dak li qal il-Prim Ministru Malti nhar l-erba li fisser kif hija d-dinja kollha li trid twieġeb għal dak li qed jiġri. In other words, there should not be a European quota, but a global quota system for migrants, not only for this, but for all crises. I urge for such a discussion to begin. And let us not let the people smugglers, the criminals, decide for us. Let us read the writing on the wall and lay the foundations to this new system. Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Malti ma kienitx waħda iżolata. Magħha qablu mexxejja oħra fosthom il-mibgħut tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar l-immigrazzjoni. Iżda ż-żjara tal-Prim Ministru fin-New York ma kienitx limitata għall-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Fil-lok fejn jiltaqgħu il-mexxejja kollha minn madwar id-dinja, il-Prim Ministru ħal okkażjoni li jżomm qatt kbir tal-aqgħad bilaterali ma' mexxejja minn kull kontinent. Kien hemm uħud li spikkaw bħal dik mas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon fejn mhux biss kienu diskussa l-immigrazzjoni t-tibdil fil-klima. Iżda ftit sigħat wara l-laqgħa ħarġet l-aħbar li Ban Ki-moon se jkun Malta għall-laqgħat tal-mexxejja tal-Commonwealth. Laqgħa li kienet it-tema diskussa f'diskussjoni bilaterali oħra din id-darba ma' Kamal Eshar mas-Segretarju Ġenerali ta' din l-organizzazzjoni. Min-naħa tiegħu kellu kliem ta' tifħir għall-mod kif Malta qed tħejji għal din il-konferenza. I have no doubt at all it will be a watershed meeting. A lot of initiatives there pertaining to trade, pertaining to climate change, pertaining to small states as a whole by creating a center of excellence on technical cooperation and statement on things like climate change will arise from it and people will see that the Commonwealth was a much more ambitious, much more productive organization after Malta. Billaqa tal-Commonwealth kull ma jmur toqrob, anke l-Prim Ministru mmarka l-importanza tagħha. Dan għax se jsir lejlet summit importanti f'Pariġi dwar it-tibdil fil-klima u Malta se jkun hawn mexxejja minn uħud mill-aqwa ekonomiji fid-dinja bħall-Ingilterra u Kanada. Tax tiħas sir eżatt lejlet il-meeting f'Pariġi dwar il-kambjament fil-klima. U hemm pressjoni kbira u hemm realizzazzjoni li dan il-laqgħa u dak li joħroġ minnha tista' tkun u jkollu effett fuq il-ftehim finali li ħajkun hemm li nittamaw li jkun hemm ġewwa Pariġi. U għalhekk ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Ban Ki-moon ħajkun qiegħed jiġi Malta biex jimmarka l-importanza tas-sessjoni li ħanitkellmu dwar il-kambjament fil-klima. Però mhix se tkun biss l-inizjattiva dwar it-tibdil fil-klima li se timmarka l-laqgħa taċ-ċaġim f'pajjiżna bħala waħda differenti minn oħrajn. Dwar il-kambjament f'organizzazzjoni li għaddejja minn tranzizzjoni, aħna pruvajna nibatu messaġġ fost oħrajn pereżempju, billi ħajkonna l-ewwel darba il-Women's Forum, forum li jitkellem dwar issues ta' ugwaljanza. Hemm bżonn li għax ċertu pajjiżi tal-Commonwealth hija problema l-ugwaljanza fis-soċjetà li mara mhux meqjusa ndaqs bħal raġel. U iktar milli l-Commonwealth ma jitkellimx dwar dawn l-affarijiet, għandu jibda jippuntom u jgħin l dawk il-pajjiżi biex jidaħlu l-ugwaljanza bħala l-mod taħsib tagħhom. L-organizzazzjoni tal-Gvern Malti għal din il-laqgħa u l-mod kif irid li permezz tagħha jagħti direzzjoni ġdida lill-Commonwealth qed nissel ukoll entużjażmu fost pajjiżi oħra. Kif ikkonferma s-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth innifsu. I think all of the heads are looking forward to going there and I think every head I've spoken to while in New York has confirmed that they're going to be there. Fil-kamra tal-aħbarijiet aħna dejjem ħerqana biex nisimgħu dak li jinteressa lilkom, għalhekk inħeġġukom tikkomunikaw magħna permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. U l-ħajja llum maġla u bejn ħaġa oħra faċli titlef xi programm. Għalhekk il-programmi kollha mxandra sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-ċanil tagħna fuq YouTube. Grazzi tal-li kontu magħna lejla l-kumplament tas-serata tajba.